Mustafa Baxata Rodi. X'inhi l-istorja tal-ktieb minn dak li riċerkajt inti l-ewwel nett. Veru li hemm żewġ kopji tiegħu. Mela, din hija waħda mill-istejjer interessanti ħafna, kważi isa romanz ġallo, insomma, kif jgħidu l-Taljani. U jiena interessanti b'mod partikolari il għaliex jidħol l-element ta' kontroll ta' letteratura, jidħol ukoll l-element ta' patriottiżmu, jidħol l-element ta' riskju illi ċerti Maltin kienu lesti jieħdu biex jikkritikaw l-ordni jew biex javvanzaw il-kawża Maltija. Qed nitkellmu f'nofs is-seklu 18. Il-ktieb ta' Chard ġie pubblikat, ġie id-data 1751 u allura kien żmien fejn it-tendenza tal-assolutiżmu fih dan l-ordni kienet qiegħda tikber għaskapitu tal-Maltin. L-istorja kienet fl-1749 kellek f'Malta il-famuż attentat tal-Irvell tal-iskjavi illi kien fjas kien msejkna skjavi dawna inqabdu spiċċaw ħafna minnhom it-torturati eċċetera. U ħarġu ħafna rakkonti bħalma jiġrillu bħalma jiġri dejjem meta għandek xi ħaġa spettakolari, ħarġu ħafna rakkonti dwar dak li ġara, dak li kellu jsir eċċetera. Wieħed minn dawn ir-rakkonti, wieħed mill-itwal minn dawn ir-rakkonti kien appuntu iġib it-titlu ta' Mustafa Baxata Rodi u l-konġura għax dana kien il-leader tagħhom, dana kien kap Tork li kien inqabad xi snin qabel u kien inġib. Malta kien trattat tajjeb ħafna u allura kellu l-okkażjoni li jorganizza dal-komplott kollu. Ħareġ dal-ktieb allura Mustafa u l-attentat ta' konġura. Stampat Napli fl-1751 ma kellek xaqqas stamperija f'Malta dak iż-żmien. U l-ktieb jirrakkonta dwar dan l-attentat bid-dettalji eċċetera. Minn dak il-lat m'hemm xejn partikolari il għaliex kif għad ħarġu ħafna minn daw it-tip f'lingwi differenti eċċetera. Li jagħmel dan il-ktieb importanti ħafna huwa wieħed mill-kapitli tal-bidu. Il għaliex f'dan il-kapitlu l-awtur bl-iskuża li ħajati l-isfond tal-istorja jidħol dwar il-wasla tal-ordni f'Malta, il-ħakma tal-ordni fuq il-Gżejjer Maltin u relazzjoni bejn l-ordni u s-sudditi tiegħu Maltin. U hemm paragrafi sħaħ illi dana min-naħa tal-ordni kienu attakk fuq l-ordni. Per eżempju, kif l-ordni akkwista l-Malta fl-1530. L-awtur jgħidlek isma' dina inkisret il-weda li kienu għamlu is-slaten ta' Aragona lil Maltin illi Malta ma kellha tingħata qatt b'fewdu. Mela l-ordni ma kellux dritt, ma kienx suppost inkisret weda meta l-ordni ingħata Malta fl-1530. Hemm iktar minn hekk. L-awtur jgħidlek pereżempju għall-bidu il-kavallieri, il-grammastri, l-ordni kien ħelu mal-Maltin, kien jitratta tajjeb mal-Maltin. Iktar madda żmien imma jkompli l-awtur, iktar l-affarijiet bdew jinbidlu. Per eżempju l-awtur isemmi waħda mill-punti illi l-iktar kienet qajmet dwejja fil-Maltin, kustjonijiet mibeda lejn l-ordni, eċċetera, il-famuża devalwazzjoni tal-munita. Meta fi żmien l-Askaris, fi żmien Grammastru l-Askaris, ħarġet kwantità kbira ta' munita tar-ram flok fidda. Illi devalwat il-valur tal-munita, ma ninsewx Malta bil-kummerċ kollu li kellna ma' Sqallija, prattikament neċessitajiet kollha kienu jiġu minn Sqallija, u l-Malti f'daqqa waħda sabu ruhom illi dak li kienu jixtru biskut tal-fidda issa iridu tnejn jekk mhux iktar skudi tar-ram biex jixtruh.